minn kienet propja il-Madalena, sempliċement ħabiba ta' Kristu, jew l-iktar dixxiplu maħbub tiegħu, mara ta' triq, ommi tfal ta' Ġesu, jew mara midimba eżorċizzata mis-7 dimonji. Kollha idejat li xi darba jew oħra xi ħadd jew ieħor ħareġ bihom. Skont il-Bibja, il-Madalena jekk ma kienet xejn aktar kienet l-ewwel xhieda li verifikat li Ġesu qam mill-mewt. Il-Vanġeli jaqblu li kienet qrib Kristu fl-aħħar mumenti tiegħu fuq il-Golgota. Imma din min qalaħħa li Kristu u l-Madalena kienu miż-żewġin jew li kellhom it-tfal. M'hemm xejn li juri li dan ma setax ikun, imma biex inkunu għadna kollox, m'hemm xejn li juri li dan kien. X'aktarx li l-Madalena kienet mara li toqgħod waħedha u li kienet finanzjarjament indipendenti. Imma d-dubji jinqalgħu meta xi ħadd jistaqsi jekk dak iż-żmien mara setax tkun indipendenti u jekk dak iż-żmien kienx aċċettabbli li raġel bħal Ġesu jibqa' ġuvni. Vera li kienet mara tat-triq, il-Bibja qatt ma tajtek. Hemm l-idea li l-Madalena kienet dik l-adultera li Kristu ħeles mit-tħaġġir. Imma x'aktarx li din l-idea hija konfużjoni sħiħa. L-istess konfużjoni li r-riżultat biex il-Madalena tkun meqjusa bħala dik li ħaslet saqaj Kristu bidmu ħajnejha u xxuttatlu saqajh b'xara. Ħafna jemmnu li l-ebda minnhom ma kienu dik il-Marija mill-Belt ta' Magdala. Nafu kif kienet? L-artisti spiss pinġew lil Madalena bħala mara sabiħa b'xara maħlul u mhux mod tibvelu, xi ħaġa li f'dak iż-żmien kienet tkun skandaluża. Spiss ipinġuha qarwina jew kemm mottija b'xar twila ħmar simbolu tal-passjoni. Fl-arti, Marija l-Madalena tidher dejjem f'pożi drammatiċi u sentimentali, ħalqa miftuħ f'nofs twerżieqa disprata, iġġebbet ċara, tibki, qalba maqsuma bħal mara li tilfet ir-raġuni għax tilfet lir-raġel ta' ħajjitha. Fil-ħajja vera, x'aktarx li ma kienet xejn minn dan, imma kienet x'kienet, nonna l-Madalena tqanqal ħafna lill-artisti. Mill-pitturi għall-letteratura u anka films, minn The Last Temptation of Christ u The Passion of Christ sa rock operas bħal Jesus Christ Superstar ta' Andrew Lloyd Webber. I don't know how to love him, what to do, how to move him, I've been changed. Vera li Da Vinci pitter lil Madalena fil-pittura tal-aħħar ċena? Din it-teorija deret fi ktieb li bih miljuni ta' kopji bl-isem Da Vinci Code li jitkellem dwar il-ħafna sigriti li mid-dera hemm moħbija fil-pitturi ta' Leonardo. Dan Brown jiġbed l-attenzjoni li m'hemm l-ebda kalċi fil-pittura u li viċin Kristu hemm figura ta' mara flok ta' raġel. Skont il-ktieb, din il-figura mitaħat ħlif tal-Madalena u li kienet il-vera kalċi tad-dem ta' Kristu għax kienet tqila bibnu. M'hemmx xi ngħidu li l-ktieb ta' Dan Brown għanqa reazzjoni kbira u warajh inkitbu ħafna kod boħra biex imeru dak li qal Brown. Skont l-esperti, il-persuna li Brown isejjaħ mara fil-fatt meħat li fid-disċiplu Ġwanni li fi żmien Leonardo kien dejjem jintwera bħala żagħżugħ ftit femminili bla baffi, id-disċiplu maħbub minn Ġesu Kristu u dejjem viċin tiegħu. U insomma, illum x'inhu t-twemmin tal-Knisja dwar il-Madalena? Il-Knisja Kattolika Rumana Ortodossa u anka dik Anglikana jikkunsidrawha qaddisa u l-festa tagħha tkun ċelebrata f'nofs is-sajf fit-22 ta' Lulju.